l-esponent tal-Blue Heroes u tal-establishment li tok kontrolla kap nazjonalista Godfrey Leone Ganado imfesji attakka biklim dispreġġi li prezidenta Malta Giorgio Vella. Leone Ganado għamel dan permetz ta' komment fuq Facebook taħt post tal-Kap Nazjonalista Bernard Grek dakinar li fl-attivita' millit fl l-ola autoritajiet tal-pajis waslu messagġi l-poplu malti u għawċi blawguri taħħom għal dan il-zmin ta' festi. Fil-fat fil-post li tella il-Kap Nazjonalista maġembu jider il-President ta' Malta Giorgio Fella kien dan il-ritrat li għan għal din reazzjoni mill-aktar negattiva mill-Leone Ganado maruf għan rubija ma mal-establishment nazjonalista fil-kumenti għaw Leone Ganado indirizza lil Bernard Grek ek. Ma niflaħx xnara lil dak l-ipoklita ta' prezident laborist li jambil edaħdejk u għal dan fil-wat li semma lil Defni Karwana Galizja di l-għal darba li ganado imfex fattakki pubbliċi u tatajir intizi biex ħol u mibeda jew jaqdu l kopijiet tal-establishment nazjonalista fostu ħrajn f-sentenz orti ganado inżam responsabli ta' klim disbredġattif u afamanti fil-konfront ta' rozzien kutajjar dan wara li milġdit permezz ta' kitbiet fuq Facebook l-esponent tal-fazzjoni ta' Simon Buzutil kien għajja l-kutajjar bħala aħba. Ganado kien intużam mill fazzjoni ta' Simon Buzuttil biex mod konstantin jattakaw koll li l li dan tal-axħar t'aċċat minn kap nazjonalista u minn flogu u Bernard Grek. Fil-fat u għakin għal il-Partit Nazjonalista għandu jahles mill l-ex-kap Ejdrin Derija. Leona Ganado kien għal u koll li l-Malti għandu jieġi ik-konsidrat pala lingwa barranija.